Inselmilkom. Illum l-4 ta' frar niċċelebraw il-festa tal-preżentazzjoni tal-Mulej Ġesu fit-Tempju kif ukoll jum il-ħajja konsagrata. Nilqakom għal din il-quddiesa talba tar-Rożarju immexxija minn Patri Juan de Bono, Terezjan, li din is-sena se jagħlaq 27 sena saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-la u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fil-bita del ċelebrazzjoni llum il-festa tal-Gandlora, festa li anki nfakru mhux biss il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju manki hija il-ġurnata iddedikata lil ħajja konsakrata. Noffru din l-Ewkaristija b'mod partikolari l-aqqa reliġjużi kollha u biex il-Mulej ikompli jibgħat u jsejjaħ vokazzjonijiet ġodda fi ħdan il-ħajja reliġjuża speċjalment f'pajjiżna. Ejjew narfu nuqqasijiet tagħna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dal-mister qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emin, billi ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marja Dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna, jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-Tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċekont nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll inkunu ppreżentati quddiemek b'ruħna safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, li mek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-Mulej Alla, arawni, se nibgħat il-messaġġier tiegħi iwetti triq qudiemi u jasal minnu fih fit-tempju tiegħu is-sit mistenni minnkom. U dan l-anġlu tal-patt li intom imxenqa għalih dalwaqt ġej, hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, min se jiflaħ għal-jum il-miġja tiegħu, min se jżomm fuq riġlejh għad-dera tiegħu. Għaxu bħan-nar tal-ħaddiet, bħas-soder fin tal-ħassiela. Jintefa' bil-qiegħda ħajdowweb u jnadda fil-fidda u jsaffi u jirfina nisel tal-Levi bħalli kieku deb u fidda. Huma mbagħad jersqu quddiem il-Mulej b'offerta xierqa u ssir toġbu lill-Mulej kull offerta ta' ard Ġuda u Ġerusalemm bħal fi żmien imbiegħed bħal fis-snin ta' qabel. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Flimkien, il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Intrefgħu qobibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Flimkien, il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja u l-Mulej tal-Eżerċiti u s-Sultan tal-Glorja. Flimkien, il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. dawl biex idawwal il-ġnus
u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta qal ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej bħalma hu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel wieħed jiġi konsagrat lil-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ bċiečen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dak ir-raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u l-Ispiritu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispiritu Santu li ma kien sejra l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-mulej. Ġimela fit-tempju mqanqal mill-Ispiritu u xin il-ġenituri ġiebu t-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet tgħid il-liġi u ħadu fuq dirajh birek lill-Alla u qal: Issa u sit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kelmtek għaliex għajni jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għall popli kollha. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marija: Ommu, ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu ukoll min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek ħalli jinkixfu il-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad baqgħet armla. Sakemm kellha 84 sena ma kienx titwarrab mit-tempju lejl u nar taqdi fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet tfaħħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jintela bil-erf. U l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Grazzi, Sinjuralla, u aħfir li Sinjuralla. Din hija l-ġakulatorja li għallimna nitolbu biha il-Qaddis Malti San George Preka. Grazzi, Sinjuralla, grazzi għal dak kollu li kontinwament inti qiegħed tagħmel magħna. Int ħlaqtna għalik, inti qed tistennina biex naqsmu ħajjitna miegħek għal dejjem. Int l-immutabbli, int dak li tħobbna llum li ħabbejtna il-bieraħ u li se tħobbna għada. L-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw hija l-mod aktar sublimi li permezz tagħha aħna ngħidu grazzi lill-Alla. Dak huwa dak li qegħdin niċċelebraw anki llum waqt din l-Ewkaristija. Minn hawn ftit minuti oħra aħna maħniex se nfakru Kristu li jingħata lina fuq is-salib. Imma minn hawn ftit ieħor Ġesu jerġa' jingħata lina mill-ġdid fuq dan l-artal. L-ewwel persuna li rċevit dan id-don mis-sema kienet Marija Santissima. Din il-mara li fis-skiet ta' dara waqt li kienet f'komunikazzjoni diretta mal-Ħallieq delera l-Arkanġelu Gabriel u staqsija hix lesta li tirċievi ġewwa fiha lil Ġesu. Marija qatt ma qalet lill-Alla u għalhekk anki f'dan il-mument meta hija ġiet mitluba li tkun omm ibnu, hija wieġbet bla tnikkir
ikun minni skont kelmtek. Imma Marija ma rċevitx dan id-don biex toqgħod titpaxxa bih personalment u waħedha. Dan id-don ġie mogħti lilha mill-Missier. Don li hija qasmet magħna u li ppreżentatu fit-Tempju. Dak li qegħdin niċċelebraw propju llum waqt din l-Ewkaristija huwa propju qegħdin infakru meta Marija b'mod pubbliku għall-ewwel darba offrit lil-bina Ġesu. Kienet ġa offritu lir-rajja u lill-maġi. Immissa qiegħda tersaq flimkien ma' Ġuseppi lejn it-Tempju bi skont it-tradizzjoni ludija huma bħal kull koppja ludija kienu sejrin jirringrazzjaw lill-Alla ta' din it-tarbija li kellhom u anki kienet issir f'din iċ-ċerimonja it-tisfija tal-om li tkun għadha kif weldet it-tarbija tagħha. Marija u Ġuseppi ħarsu din it-tradizzjoni. Imma l-ġest li wettqu l-ġenituri mqazza huwa ġest profetiku. Għaliex dan għal Ġuseppi u speċjalment Marija qegħdin iwettqu llum hawn prefigurazzjoni ta' dak li Marija kellha l-quddiem tagħmel taħt is-salib. Hawnhekk Marija qed tippreżenta l-Ġesu fit-Tempju. Il-quddiem mill-ġdid hija se toffri lil Ġesu taħt is-salib. U dak li mbagħad Marija għamlet taħt is-salib, il-Knisja għadha tagħmlu l-jum permezz taċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U allura hemm rabta bejn dak li seħħ propju dakinhar tal-Kandlora meta Marija ppreżentat il-bina Ġesu, dak li seħħ taħt is-salib ta' Ġesu u dak li tiseħħ waqt il-Qudiesa. Marija offrit lil-bina fit-Tempju, Marija offrit lil-bina meta offritu fuq is-salib, u issa l-Knisja li qiegħda toffri lill-Missier l-istess Ġesu. Wara l-importanza li aħna nkunu preżenti għall-Ewkaristija, li aħna nkunu preżenti waqt dan il-mument fejn Kristu qed jingħata lina. Fil-ċelebrazzjoni li kienu li jagħmlu l-lut, kienet ukoll parti minnha t-tisfija tal-om. Fil-każ ta' Marija dejjem verġni, iktar mill-tisfija tagħha bħala l-om ta' din it-tarbija, u aħna li rċevejna t-tisfija permezz ta' Kristu li qed jiġi offrut lill-Missier. U għalhekk l-importanza iva li neħdu sehem fl-Ewkaristija. Hekk dal-aħħar snin anki grazzi u minħabba l-pandemija, hekk l-Ewkaristija ħafna minna bdejna ngħixuha b'mod virtwali. Imma l-koll nafu x'differenza hemm bejn preżenza u b'mod virtwali. L-iskejjel insistew li jinfetħu għax sija l-għalliema u sija l-istudenti hija aktar importanti l-preżenza milli li ssir b'mod virtwali. Iktar u iktar waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Għaliex huwa importanti li fejn huwa possibbli nieħu sehem b'mod ħaj bil-preżenza fl-Ewkaristija. Għaliex waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija Kristu issa qiegħed jerġa' joffri lilu nnifsu lilna. U aħna allura nistgħu ingawdu bħala persuni minn din l-offerta. Jiena ħobb nuża eżempji sempliċi. Nimmaġinaw lil xi ħadd li jkun dieħel il-bank biex isarraf ċekk li rebaħ f'lotterija ta' €1,000,000. Dieħel il-bank biex jiġbed €1,000,000. U tiftakrom dawk il-bagalli li konna nużaw ċertu eta ilu tal-iskejjel, tal-ġilda, li xi kultant kienu jibda titmurrilhom il-ħjata. Immaġinaw da sejjer jiġbor il-flus b'dal bagalli tal-iskola li għandhom il-ħjata li bdiet tmur. Inti fejn għandek ċans li tiggwadanja xi ħaġa? Jekk tmur ħdejn il-bank biex forsi huwa ħiereġ f'ġurnata bħal tar-riħ tal-lum forsi toħroġlu xi waħda mill-karti tal-flus. Jew kellek toqgħod tara x-xena fuq it-televiżjoni qed tara ħiereġ dal-flus bil-bagalli bil-flus forsi ħirġin u inti ma tista' tiggwadanja xejn. Għalhekk iva fejn hu possibbli għandha ssir il-preżenza anki fl-Ewkaristija. Però llum il-Knisja qiegħda tiċċelebra u tfakkar il-jum tal-ħajja konsakrata. Aħna l-koll ġejna kkonsagrati lill-Alla. Dakinhar tal-Magħmudija
il-ġenituri tagħna ikkonsagrawna lill-Alla. Jiġifieri il-ġenituri tagħna meta resquna lejn il-fonti tal-magħmudija kienu b'dak il-ġest qed jgħidu lill-Alla dan se jkun tiegħek bis-siġill li ma jitħassarx. Mela kull wieħed minna huwa konsakrat lill-Alla. Imma l-mulej għoġbu u jkompli jagħżel lil xi wħud biex dawn din il-konsakrazzjoni li huma rċevew fil-magħmudija jikkonfermawha permezz tal-professjoni reliġjuża tal-faqar, tal-kastità u tal-obbedjenza. Alla jagħżel lil xi wħud. U Alla jibqa' jagħżel lil xi wħud anki illum. Ġesu l-ewwel ħaġa li għamel kif beda l-ministru tiegħu kien li jagħżel 12 l-apostlu biex dawn ikomplu l-ministeru tiegħu wara li huwa jitla s-sema. U Alla l-missier jibqa' jagħżel tfajliet u ġuventur biex huma jagħmlu dan il-pass li jgħidu iva lill-Alla. Forsi wieħed jgħid imma sar diffiċli li wieħed jagħmel dan il-pass. Iva, jista' jidher daqshekk diffiċli, ma mhuwiex. Għax hekk wieħed jasal biex jagħmel dan il-pass biex jingħata fil-ħajja taż-żwieġ. Kemm aktar allura li wieħed jingħata lill-Alla. Don Bosco kien jgħid illi minn kull 10 wieħed u l-mulej isejjaħlu. U allura f'din il-ġurnata nitolbu biex dawk li l-mulej qed isejħilhom ikun jistgħu jgħidu iva lill-Alla f'ħajja konsakrata permezz tal-voti tal-kastità, tal-faqar u tal-obbedjenza. Ħutu eżiż fil-jum li fih niċċelebraw il-preżentazzjoni ta' tfajjel Ġesu fit-Tempju u l-offerta ta' Ommu Marija u San Ġusepp, nitolbu lill-Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna fil-waqt li nedulu. Nitolbu mulej għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sagrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li ma jemnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lill-ħajja tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal persuni tal-ħajja konsakrata biex jgħixu bil-qdusija is-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejla tagħna l-talbiet tal-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija, Om ibnek Ġesu Kristu, Sidna, li jgħix u jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej intrid li ibnek il-waħdin joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull kien irrodulek ħajr. Illum l-iben tiegħek li hu miegħek u minn dejjem għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispiritu Santu wrieħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus.
Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-anġeli l-qaddisin tiegħek infaħruk u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierak minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi ġrat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal: ħudu xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jeqbal dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U dulek ħajla li xieħoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċċu tani tolbu li l-Ispiritu Santu jqadna f'ġisem wieħed li nneħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Arċisqof Charles, Isqof ġew li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol li tolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, ma' l-Apostli, ma' Santa Teresa, San Ġwan tas-Salib, San Ġorġ Preka, Santa Elisabetta ta' Trinità u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħru kun sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu talla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna dak il-jum għatina llum. Aħfrinna dbietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib iżda l-isna mid-deni. Lissa tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u natek il-paċi fi żmienna biex nkunu lissa dim id-dnub u mħars minn kull inkwiet, għana nistennew nittamaw il-għana l-midġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li tl-apposti tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fit tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha it li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin daqna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulli ma jistolix tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi fejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna mulej temm fina l-milja tal-grazzja tiegħek kif temmejt ix-xewqa tax-xmun il-ġust. U bħalma hu marax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l quddiem biex nilqgħu lil mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Patri Juan de Bono. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi t-tagħlim tal-Papa Franġisku tal-Isifijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħtu magħna għal din il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tanisma tal-tana jesseqaf maħna glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rinti jomna għalek isma tal-tana. Ġesu twelta lina u rrit ikun ibne bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrilna d-dubietna, eħlisna minn-nar tal-infern. Ħul ġenera ħolla speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħna tiegħek. Nikkoser kol tiplaw flow il-misterum minn tal-glorja. Meta Sidna Kristu qam minn bejn l-imwiet, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tjalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkid fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkid fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftejk Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo intjomna lek isma tal-tana Ġesu twetalina li tkun imnek bħalna. O Ġesu tija jaħfirna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħul ġenera ħola speċjalment dawk li għandhom bżonn tagħna tiegħek. Nikkonsigraw u kontemplaw fit-tieni mis-sejm tal-glorja meta Sines Kristu tela-s-sema. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo intjomna lek isma tal-tana Ġesu twetalina tkun imnek bħalna. O Ġesu tija jaħfirna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħu l-ġenera kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn taħna tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet mis-sejm tal-glorja meta Sines Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulejmijak berkint fost in-nisa
imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekint fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri l-intjomna għalek isma tal-tana, Ġesu tweret għal tkun ibnek bħalna. O Ġesu tija firna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġena kolla speċjal minn dawk li għandhom bżonn taħna tijek. Nikosa kont iplaw fil-raba mis-sem tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħ u bil-ġisem. Missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek tisad natek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħabżna da kull-jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la d-daħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mnija mulejmijak bekid fost in-nisa, imbirak il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mitumbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma u l-intjomna lek isma tal-tana. Ġesu tweta tkun lek bħalna, o Ġesu tija finna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġena kolla speċjal minn dawk li għandhom bżonn taħna tijek. Nikosa kontiplaw fil-ħames l-aħħar mis-stem tal-glorja, meta sidna Marija ġiet ikkurata mit-tnieta mqazza u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi sadnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħabżna da kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la d-daħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek,
imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimnija mlejmijak, imberkit fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima u l-intjomna li kismat tal-btana, Ġesu t-weletana tkun nemmek bħanna. O Ġesu tija jaffirna dubiet nar issa minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-roħħola, speċjalment dawk li għandhom bżon ta' natijek. Salve Reġina. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa t-tamatana. Slim għalik li kienajtu għalix aħna trufnatu li teva. Li kitnedu aħna nikpu nolfu dan għal-wit ta' dmuħ. Ejjem mela avukata tagħna, dawanina dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan truftament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jintfismewit, jitqaddes ismek tiri sant natek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mnija mlejmijak berkid fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftej Ġesu. Qaddisa Marja Malla, it-tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja tal-Purgatorju, missirna li jintfisma u jitqaddes ismek tiri sant natek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mnija mlejmijak berkid fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Għatjomum lej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jisru fil-paċi, Amen. litanija. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla, Ħenna lina. Ibn Alla li bdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla, Ħen għalina. Trita mqadsa Alla wieħed, Ħen għalina. mqadsa Marija, Itlob għalina. qadsom Malla, Itlob għalina. qadsa ċebbatax bejbiet, Itlob għalina. om ta' Kristu, Itlob għalina. om il-Knisja, Itlob għalina. om tal-ħnina, Itlob għalina. om tal-grazza tal-Alla, Itlob għalina. om muxebba, Itlob għalina. om mittama, Itlob għalina. om li zet safja, Itlob għalina. om li zet nadifa, Itlob għalina. om bla teba, Itlob għalina. om li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. om tal-aġeb, Itlob għalina. om tal-parit tajjeb,
Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba kollok il-qima. Itlob għalina. Xebba tista' kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok miena. Itlob għalina. Xebba di marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bit tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob Arka għalina. ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Għajnu tal-insara. Itlob għalina. Sultata tal-anġli. Itlob għalina. Sultata tal-patriarki. Itlob għalina. Sultata tal-profeti. Itlob għalina. Sultata tal-apostli. Itlob għalina. Sultata tal-martri. Itlob għalina. Sultata tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultata tal-verġni. Itlob għalina. Sultata tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella-s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Jerusalem qaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana ġmiel tal-Karmelu. Itlob għalina. Ħaruf tal-tneħ id-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħ id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħ id-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisom malla. Biex ikun jistoqenna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatilinna mulej għaddija tijek, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħrusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil, Arkanġlu. San Mikil, Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa fil-qawwa ta' Alla, fil-qieħ tal-infern, l-xitan u l-ispiritu ħżina l-oħra, li ġerew fid-dinja qattel fin tal-irwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kum missil għalina wkoll u mexxina fitri l-ħaj tal-ħajja. Ħallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Litanija qasira ta' San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jedda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, bek l-isem għaddes tiegħu, bek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, bek l-isem ta' Ġesu, bek għal-qalb imqazza tiegħu, bek id-dem mażis tiegħu, bek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, bek l-Ispiritu Santu Paraklitu, bek għal-Kbira Alla Marija Santisma, bek għal-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, bek it-tluħlu l-istaħħa fis-sema, bek l-isem ta' Marija Verġnu Uom, bek San Ġusep Arus kastismu tagħha, bek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.